Patri Juan, nsellimlek. Nsellem lilek. Grazzi tal-qajdin l-istedinek biex tagħmilna din intervista sabiħa fuq min kienet Santa Elisabetta ta' Trinità. Nhar is-16 Ottubru tal-2016 il-Papa Franġisku kanonizza lil din il-Karmelitana Franċiża, Elisabetta ta' Trinità. Min kienet? Ekku, qed nħobbx li bdejt proprio din id-domanda għaliex dik il-ġurnata kienet verament ġurnata storika għalija, hekk li għad għandi l-esperjenza ħajja ta' meta mort għal din il-kanonizzazzjoni, kif qed inti 16 Ottubru, l-għada tal-festa ta' Santa Teresa ma tantx stajt nitlaq qabel u fil-fatt irnexxi li nitlaq bi-flajt fil-għaxija tard irqat Katania u fil-għodu kmieni l-aħħar wieħed li wasalt fuq saċerdoti li kien hemm għall-inqas 400-500 li ħadu sehem lill-quddiesa, l-aħħar wieħed li wasalt imma l-ewwel wieħed li ħriġt. U verament sibt il-pożizzjoni u verament hija mument li tant kien għal qalbi. Hekk min kienet Santa Elisabetta ta' Trinità? Ftiti magħrufa forsi minħabba li d-dottrina tagħha tista' tidher daqsxejn diffiċli. Imma mi diffiċli xejn. Hija sempliċement id-dottrina ta' Pawlu li eċita u poġġieta u eċita personalment. Hija twildet nhar 18 ta' Lulju l-1880 ġewwa Havord, raħal ċkejken fiċ-ċentru ta' Franza bej Bourges u Nevers. Twildet f'dan il-kamp militari għax missiera kien kaptan tal-armata. Il-ġenituri tagħha kienu tnejn kbar fl-età, missiera kellu fuq l-40 għaliex dan ma żżewweġ. Sempliċement għax il-paga fil-militar Franċiż tant kienet baxxa li qabel ma tilħaq ċertu grad, laqqas stajt tibda taħseb biex tifforma familja. Kellu fuq l-40 sena u omma kellha fuq 30 għaliex kellha ġuvni li mitilha fil-gwerra tal-1870 għal xi żmien kienet bdiet taħseb ukoll għal ħajja reġuża imma mhux tant kienet gidmita vipera u allura li wasla biex bidlilha l-kulur ta' wiċċa ħadrani u damu ma' żewġu fl-aħħar iltaqgħu hi kienet ukoll bint kaptan iltaqgħu iż-żewġu kellhom din l-ewwel wil tagħhom Elisabetta ta' Trinità. U għalfej ħasset li kellha tidħol soru u propju soru Tereżjana. Ekku, dik hija wkoll speċi hija twildet f'dan il-kuntest ta' ambjent militari ta' 7 snin. Imut missiera battak tal-qalb f'diraja, dak biddel kollox fil-ħajja tagħha. Miet battak tal-qalb f'diraja tifla ta' 7 snin, tifla sensibbli ta' tħobb u interjuri ħafna. U din il-fatt wasra għax kienet ta' karattru sod ħafna u jibsa nitkellmu hekk għax kienet issejjaħ lil nifisha vulkan għaliex minn kollox kien ġo fiha. U dik iċ-ċirkostanza meta rat lil missiera kif kitbet poeżija 10 snin wara, kif rajt il-missieri, kitbet hekk fil-poeżija, għal xejn qatt nipprova nżomm l-aħħar nifs tiegħek għax inti xorta mitt. Indunat tifla ta' 7 snin li fil-ħajja mhux kollox jiġi u jsir kif trid int. U hemmhekk dik tipprova tirbaħ il-karattru tagħha, darba minnhom kellha l-pupa li l-kappillan rid Ġesu bambin. U omma qabdet dil-pupa tagħha mingħajr ma qaltilha u tagħtuha biex jagħmilha bħala Ġesu bambin fil-proċessjoni. Kif indunat dit-tifla kellha sena u sena jitwildet f'Lulju, sena u 6 xhur, 5 xhur, ġifieri tifla is-sabbat kellha mhux sena, kellha xi sentej u xi ħaġa. Kappillan kattiv dittejt tini lura il-pupa tiegħi, tini lura u fil-ħattek qalu dijaw sisir demonju jew anġlu għax kienet biżejjed tara ir-ritratti tagħha, ir-ritratti ta' tfulija di wieħed minnhom insomma mbagħad turawhom iktar. Jien joġobni dan għaliex jurik il-karattru s-sod tagħha li jew tiegħi jew xejn. Imma għax Alla juża il-karattru u biex jitik biex tasal fejn trid għaliex għax baqilek il-karattru anke wara kienet lesta li tilqa' kollox basta tkun konformi ma' Kristu. Mela fil-waqt li fit-tfulija qabel ma konvertiet, qabel ma bidlet ħajjita trid tgħaddi tagħha, wara wkoll baqgħet dak il-karattru sod, però fit-tajjeb. Alla jrid dan minni biex jiena nkun konformi ma' Kristu, naċċetta kollox, basta nkun konformi ma' Kristu. Għaliex il-Karmelu Tereżjan? Huma mela twildu Havord, u mbagħad marru Oxon, raħal belt oħra ċkejkna ta' 30,000 ruħ, u mbagħad dejjem għax missieru kien jiċċaqilquh spiċċaw Dijon fejn ħareġ bil-pensjoni. Huma marru kienu joqogħdu ħdej l-istazzjon dak iż-żmien. Imma mbagħad meta mit missiera l-introjti naqsu kellhom imorru jgħixu fil-periferija u ġie eżatti quddiem il-monasteru tal-Klawsura.
Pero ma daħletx Terezjana għax kienet mhux iktar minn 50 metru il-bot mill-ħajt tal-Karmelu. Meta darba kien hemm id-direttriċi tal-kor tal-parroċċa xi kienet attiva ħafna fil-parroċċa, qaltilha x'tixtieq issirla tikber, qaltilha irid insir Terezjana. U din qaltilha qalet jiena kont inħoss li din għandha vokazzjoni, imma mhux għall-klawsura. U ma hija qalet inħossni magħmula għal ħajja interiuri. Mela hija mhux b'kombinazzjoni daħlet Terezjana, kienet diġà qrat l-istorja ta' it-triq tal-perfezzjoni ta' Santa Teresa, ħasset li mhux biss għandha ssir tikkonsakra ruħha lil Alla, imma f'ħajja klawstrali kompletament mogħtija lil Alla. Mela kienet għażla diretta tagħha. Iridet isir u ħanitek. Saret dak li saret grazzi għal riforma Terezjana ta' Santa Teresa xija dak il-kuntest mbagħad minn qaddisa qabel ma daħlet kienet diġà qaddisa saret mistika. L-ambjent, il-kuntest, kollox verament maħdu minn Alla għamel minna mistika. Sabiħ kif poġġejtek minn qaddisa saret mistika li kienet qaddisa anke qabel u ġibni għall-mistoqsija li jmiss, ġifieri inti semmejt diversi tbatijiet fosthom it-trauma li tmut missierek f'dirajk sempliċement ta' 7 snin. Ma kif eċitom daw il-momenti? Ekku, dana hemm diversi momenti fit-tbatija fil-ħajja tagħha. L-ewwel moment ta' tbatija kien żgur dil-mewt ta' missiera f'dirajja. Imma mbagħad biex tirbaħ il-karattru għamlet 4 snin. Tissieret magħha nnifisha. Il-mużika jnita, għax il-mużika kienet wassala biex hija tittamel sigħat kbar twal, tipprattika biex ma tieħux stonatura. U dak għajna ħafna il-qrar u hija fil-fatt fittra li kitbet ta' 5 snin lill-omma fil-bidu tas-sena qaltilha irrid inkun tifla bil-għaqal. Dik l-ewwel proprja ittra direttament li kitbet hi, għax l-oħrajn id-dettati minn omma u żammitilha idea. Fl-aħħar tas-sena qaltilha int laqastem minni lill-omma li jinsem bid-dekar, qaltilha ma jiena rrid bid-dekar qal għax irrid inkun ta' eżempju tajjeb lill-oħti 3 snin iżgħar minnha. Irrid nipprepara ruħi nħejju ruħi għall-ewwel qalbina u ma rridx inkun ta' pis għalik għax inti diġà kellek ħafna affarijiet fil-ħajja. Tara s-sensibilità tagħha, ridet tirranġa mhux għalija nnifisha imma għall-oħrajn. U allura dak kien mela l-ewwel mument li l-mewt ta' missiera biex tirbaħ il-karattru. Mbagħad omma bl-ebda mod ma ridet tidħol konvent, bl-ebda mod. U ma tistax titkellem magħha. Omma bħal ħafna ġenituri avolja ma jedwiex, minnu li dam jixtiequ li jarawhom jiżżewġu mhux għax jiżżewġu traġika biex jisiru nanniet. Ħalli eventwalment jgħidu għall-inqas li għamilt mhux se jmur qtir marrieħ. Ħadd ma jgħidha imhekk hija moħbija tkun u Elizabetta omma xtaqet tiżżewweġ. Imma allura Elizabetta qasset tiftaħ qalba u tgħid ix-xewqa tagħha li ssir ġuża. Kienet iżomma ġofi qas kienet tħalliha tmur il-Karmelu omma li kien hemmhekk kif taqsam it-triq. Minn fuq il-gallerija kienet tara l-Karmelu u ma tistax tmur hemm. Moħħta kienet ftit tiftaħ qalba. Saħansita darba qed tidilha mort inqerrand wieħed qaltilha kemm ħassejtni komda nqerrandu. Omma għas sempliċement uriet li mhix kuntenta di ma marriċ errandu iktar għax għalija omma kienet tirrappreżenta ir-rida tal-Alla. Jekk ommi qed tgħid li jiena m'għandix nidħol fil-Karmelu mela jiena dak li jrid Alla minni ara kemm kienet fidi għamja. Għaliex għax omma ridet tqerr għand il-kappillan li għandha kienet murt qerrija wkoll u li kien iżomma l-omm milli mal-bint. Tantu hekk li kif ix-xhieda kellu l-kuraġġ. Fejn tidħol vokazzjoni qed tgħid. Il-vokazzjoni tantu hekk li fix-xhieda qed jgħid isma' din omma mlita sempliċement biex tipprova l-vokazzjoni imma ddiet minn martirju jibes għax fl-aħħar qaltilha sentik permess meta jkollok 21 sena. Jiġifieri meta ma nistax nagħmel mod ieħor. Kuntent Elizabetta, jgħaddu ftit ġranet fid-djarju, omma tiġi ferħana, sibtlek ġuvni tajjod talik. Dik kienet għadha kif tagħta l-permess. Imbagħad fl-aħħar għalqet 21 daħlet 3 xhur, 4 xhur tal-postulatat serena bħal dejjem u l-ħanimunu. Imma mbagħad sena u xahrejn novizzjat b'din fl-itri tagħha mhux se ssibhom dal-affarijiet imma nafu li għaddiet minn prova kbira fin-novizzjat għaliex ġifi mument ieħor ta' tbatija. Omma għadha tippretendi li tirritorna d-dar. U hi fil-qiegħ ta' qalba tħoss li posta fil-Karmelu, fil-Karmelu Terezjan. Li xirrit Alla minna, għax hija li kien importanti Alla xrid minni dak biss. Dik li xtaqet tagħmel mhux x'inħoss jien. U allura dik il-prova mbagħad naturalment
Diffikultajiet fil-komunità ma tantx kien hemm ħafna għaliex għax hija kienet ħafna drabi fil-formazzjoni maqtuha mis-sorijiet, ma kienx hemm dik il-kuntatt. Imbagħad l-aħħar prova hija l-Edison's disease. Din il-marda li kienet diġà skopruha 50 sena qabel, Edison, imma ma kienux għadu jafu xejn fiha. Imma x'kienet din il-marda? Din hija marda li taffettwa l-glandoli surrenali. Dawna organu ċkejken li hemm fil-ġisem tagħna li aħna bħal ħafna affarijiet oħra ma nagħtux każ, illi jew ikun jaf il-ġisem tiegħek x'għandu bżonn f'mumenti ta' stress u jikkrea ċertu żewġ affarijiet illi jibgħat messaġġ minn hawnhekk mill-glandula għal x'parti mill-moħħ. Dil parti tal-moħħ tibgħat messaġġ in-naħa l-oħra fil-parti parallela. U bad di titfaħħa n-naħa l-oħra f'dil-glandula ta' din-naħa li jikkrea daw żewġ kortisoni u żewġ affarijiet li għandek bżonn biex inti tkun kapaċi tikkopja l-istress jew ċirkostanzi diffiċli. Allura diffiċli fil-fatt għadha mhix ikkurata, dil-marda ma tiġix ikkurata għadha sal-lum. Kennedy kien wieħed minnha, kien wieħed milli kien ibati bil-marda tal-Edison. Però kull min ibati bil-marda tal-Edison, wieħed minn kull 60,000 ruħ, irridu jirringrazzjaw lil Elisabetta. Għax kien tabib minn Dijon li wara li studja l-proċessi intebaħ u ra x'inhuma l-affarijiet u sabu kif jistgħu għalmenu min jgħix min ikollu dil-kundizzjoni għalmenu jikkopja. Però xorta jkollok kriżijiet kbar, din għamlet minn frar, minn Marzu, minn-19 ta' Marzu. Għax fil-bidu tas-sena itellaw qaddis u ġija San Giuseppe. Għalet tajb il-patrun tal-moribondi, kienet għata 25 sena kull ma tkella. Fit-19 ta' Marzu jiġi għal-ewwel kriżi. Tagħmel sad-9 ta' Novembru ma tista' tiekol xejn ħlief tazza ħalib kuljum. Min jara r-ritratti tagħha minn persuna mimlija, tfajla mimlija, tara skenetru hekk jiddeskrivuha biftit ġilda fuqha. Inx torbot, immaġnaw intom 9 xhur sħaħ ma tiekol xejn, ħlief tazza ħalib. U xi ċokkolatina li rnexxilha ddowweb, xi ftit ġelat, affarijiet hekk, imma affarijiet żgħar. Ma tistax il-pressjoni li laqqas tiflaħ toqgħod fuq saqajha u ġieħ taras, skużi tirremetti, tħoss bħal ħġieġ imfarrak ġol istokku tiegħek dina mhux dina taqrom iva ma jiena sirt naf persuna li kellha u għandha din kundizzjoni u tgħidli qatt li ma tafx qalet Elisabetta qatt li inħoss isni l-istonku mimli bil-ħġieġ imkisser. Jiġri din hija u mbagħad is-sabiħa hija li f'dal perjodu ta' żmien għandek l-isbaħ ittri, l-isbaħ trattati spiritwali, l-isbaħ affarijiet li kitbet tgħid ma da possibbli għax aħna jekk ikollna daqsxejn nofsu ġieħ taras, qasim ma nirrispondu. U di laqwa kidbiet, l-isbaħ kidbiet li huma kompożizzjoni kompożizzjoni mużikali għax verament ftit idejat li nkollu ddur magħhom. Kidbithom waqt din il-żmien ta' prova. Ma allura dawn huma diversi momenti ta' provi u diffikultà u dbatija li għaddit minnhom. Mhux se ntawwal imma tajjeb li ngħid illi dina għalija hija xi tbatija l-ewwel qabel kollox bħala don talla. Don. Tgħidli ma kif don? Don għal ħafna raġunijiet ma napprezzawx ma iva imma huwa regal, l-ikbar regal li Alla jistgħid il-bniedem għax iġibek f'sensik. Fi kliem sempliċi. Jippurifika lill-bniedem, iwasslu biex jgħix b'mod eżistenzjali il-misteru Eukaristiku għaliex isir huwa l-offerta maquda ma ta' Ġesu li jintrefa lill-missier. Dan eċitu kollu b'isem ġdid, tifħir ta' glorja. Daw kollha affarijiet li tikkollega mat-tema ta' tbatija. Marija dejjem preżenti waqt il-momenti ta' tbatija tagħha. U mbagħad kollox jtgħix b'ferq kbir. Jiena meta qatt nirrifletti fuq dawn l-affarijiet tirrealizza li tbatija Elisabetta hija don, jippurifika, realtà ġdida, isem ġdid, il-preżenza ta' Marija u l-ferħ nisrani. Qed imma dawn huma l-5 punti, 6 punti marbutin mas-sagrament tal-Magħmudija. Li huwa don talla, jippurifika, iwassal ir-realtà ġdida, b'isem ġdid. Marija jippreżenti waqt il-mument tal-Magħmudija u jtik il-veru ferħ. Allora rajt parallelizmu bejn id-tbatija u il-Magħmudija. Motu maniera li id-tbatija mhix mill-ħlief, skont kif tara Elisabetta, il-mod kif jiena ngħix il-Magħmudija llum. U għal dawk li mhumiex mamda huwa l-mezz li permezz tiegħu se jsalvaw. Għal Ġesu qal kull min jemmen u jitammet isalva. Mela kull min jgħaddi minn kull min jgħix id-tbatija bi spiritu ta' offerta anke jekk ma rċevix il-Magħmudija qed jitammet bla ma jaf u se jsalva.
Slittinna b'mod sabiħek il-messaġġ ewlieni qisu ta' dil-qaddisa żagħżugħa. U allura l-mistoqsija l-oħra tiġi dan il-messaġġ nistgħu napplikawh biss għall-erwieħ konsagrati jew għal kull imammet biex naqdu għamma. Ekku, mela, dina, ek tolqtok il-fatax min jaqra l-Elisabetta, issib ħafna mi huma devoti ta' Elisabetta, ġermet ikunu erwieħ ħafna interjuri, saċerdoti, reġjużi, u anki lajċi, ma tantx isib min jagħmel pubbliċità u jitkellem, imma fil-qiegħ ta' qalbu jien għamilt regolarment iħobb imur Dijon fejn hemm ir-relikwi tagħha u nara min jiġi tgħid imma dawn u kont nitkellem magħhom tara devozzjoni kbira. Imma mhux se jqogħdu jitkellmu jekk ma isek tibbuttomx. Li jolqtok huwa l-fatt għax tgħid imma din għad-dottrina jista' jkun li jgħixha persuna li qed tgħix fid-dinja fis-sens li mhux f'ambjent protett ta' ħajja reġjuża pereżempju. Din nota litri ktibt in-numri 73 biss huma miktuba lil persuni konsakrati reġjużi saċerdotiċi. L-oħrajn ġifieri għandek għax għandha 342 ittra. Minn 342 ittra 37 miktuba lil persuni konsakrati. 269 ġifieri 3 darbiet iktar lil lajċi, omma, oħta, ħbieb tagħha. U kieku taqra meta taqraw daw l-ittri tagħha, ma tarax differenza, mhux se tagħmel distinzjoni bejn saċerdot, reġjuż jew oħta, om ta' familja, bl-ebda mod. Tantu hekk u din hija xi ħaġa li nixtieq ħafna mal-ħajja qasira u jagħmluha ta' warajna żgur tajjeb. Oħta ta' min imexxija ħafna għaliex għax oħta għexet fid-dinja mara ta' 9 tfal. Dik li oħta Elisabetta għexet fil-Karmelu. Bħalma Elisabetta l-mistika li għexet fil-Karmelu oħta li żgur li xtaqet issir reġjuża, żgur. Oħta kienet waħda minn dan. Iktar, dik kienet il-vulkan Elisabetta. U oħta git l-sinisa minna, it-tifla twajba u obbedjenti u kwieta u toqgħod għal kollox. Oħta. Imma meta rat minn xi xaddit oħta u x-xewqa ta' omma li kollha li jiżżewġu, għażbiż daħlet fid-diskussjoni, iżżewġet u għaddiet anki minn ħajja kellha 9 tfal, l-ewwel 2 tiftakarhom Elisabetta, u mbagħad kellha minn 9 tfal, wieħed mela minn 9 tfal, wieħed mitilha ta' 12 sena. Mela mbagħad għandek bħalek 8, minn 8 għandek waħda soru Terezjana, 2 Dominikani, wieħed saċerdot u waħda lajka konsakrata. U 3 miż-żewġin. U da 3 miż-żewġin imlew Franza ta' għandhom tfal ta' tfal. Jiena ltqajt ma' 2 minn daw il-miż-żewġin l-aħħar 2 li kienu għadhom ħajjin, kont niltaqa' magħhom regolari. U żgħir li jgħidu kien ġentili mill-aħħar jgħidu li kellu l-karattru tal-om. Iġvek kommu kienet bħalu, kien ġentili, dak kien bniedem anzjan dak iż-żmien, meta rani u mort biex tgħid kemm baqa' idur bija u kien jgħid li norqod għandu, ġifieri id-dar tagħhom u tittarah miskin tal-bniedem fuq 8 sena jipprova jtini x'niekol u jieħu ħsieb għal kollox. Jekk verament ommu kienet bħalu. Kulħadd anke Dijon di ħaġa jiena meta wasal Dijon l-ewwel darba qed ngħidu fil-96. Anke l-kleru għandhom l-idea li l-Papa rid jikkanonizza lill-oħta Git u biżbal fil-formula qal Elisabetta. Għax kienu jafuha, imietet fil-56, 1956, ġifieri relativament ftit qabel. Kienet mara li għexet fid-dar fir-responsabilità tagħha tal-familja, ir-raġel kien bankier, imma falla f'dak il-banki, f'dik il-krollas ta' 1917 minn persuni tat-tajjeb spiċċaw ftaqru. Mela din il-oħta għexet fid-dinja dak li Elisabetta tallem, iġifieri dak li qed tikteb, x'inx tiktebi? Ix-xewqa kbira li nkunu konformi ma' Kristu. Din hija l-ħolma tal-missier li lilna jara fina l-Kristu, jagħmel minna Kristu ieħor. Dik tista' tgħixha fil-monasteru u tista' tgħixha bl-istess mod fil-ħajja tal-familja. Semmejt il-kitbiet tagħha. Waħda mit-talbiet li hija famuża li hija magħrufa liha hija t-talba trinitarja tagħha li kkwotata wkoll fil-katekiżmu tal-Knisja Kattolika. X'qawwa għandha din it-talba fl-ispiritwalità Kattolika? Ekku, din hija mal-issem Elisabetta ftit huma dawk li jafu ħafna, imma jew ftit insomma, imma ħafna jafu t-talba tagħha. U fil-katekiżmu tiġi anki kwotata din it-talba trinitarja. Hija importanti din it-talba għaliex tista' tgħid din għax talba hi għax jekk wieħed jaqra. Għandek ġifieri min talba sħiħa
nippreżentaw. Għandek introduzzjoni twila. Paragrafu enormi fuq il-Ġesu, paragrafu ċkejki fuq il-Missier u l-Ispiritu Santu u konklużjoni. Titima dik talba Trinitarja u talba l-Ġesu. Raġunija sempliċi. Għax l-introduzzjoni għalija. Aħna għandna bżonn biex nitolbu bħal dejjem int biex tagħmel il-minestra. Trid il-ħaxix, trid il-bolma, trid in-nar, trid l-ilma, trid ħafna affarijiet tipprepara qabel ma tagħmel. Biex titlob li ikollok dak l-ispirtu xew anterjuri li inti titqiegħed f'dan il-preżenza ta' Kristu, tintelaq f'idejh. Imbagħad għaliex it-talba lil Kristu hija l-qofol ta' kollox. Għax il-ħolma tal-Missier ili aħna nkunu iġbija perfetta tiegħu. Allora lil Kristu qiegħda titolbu biex huwa jallima kif tkun verament tiġbaħ lilu. U allora jekk huwa titlob il-Kristu, tgħidlu jekk inti ma tasalx għal dan, ejn ħallina nħares lejk, ħanitgħallem. U jekk dan ma qasu possibbli, hu over u waħdem fija. Lill-Missier, lill-Ispiritu Santu tgħidlu inżel fuqi biex tagħmel fija dak li wattaqt f'Marija, li din il-bidla, lill-Ispiritu Santu ma kellix titolbu iktar, ħlif li iwettaq din il-bidla. Lill-Missier qed tgħidlu meta tħares lejja tarax ħlif lil Ġesu. Inti fl-aħħar mill-aħħar qed tgħid lill-Missier meta tħares lejja ara fija lil Ġesu. Bil-Malti isek bħal meta tkun bin-nuċċali, min ikun bin-nuċċali tajjeb u tneħħi n-nuċċali ma tarafsu il-persuni. Neħħi n-nuċċali qaltu għall-inqas ara fija lil Kristu. Il-konklużjoni ta' dit-talba. Nintelaq fidejk bħal priża. Jew tintelaq fidejn Alla, jew ma timxix. Biex ir-ruħ timxi l-qudiem, trid tkompli għaliex għax Alla jaf x'inhu l-aħjar għalina. Jekk aħna nintelqu fidejh u nħalluh jaħdem dak li hu jixtieq iwettqu. Jekk aħna ma nintelqux fidejh u nirreżistu, mhux se jisfurzana, ma nimxux ħafna l-qudiem. Wara din it-talba tiġbor dan kollu. Forsi wieħed jaħseb dik id-bita fil-21 ta' Novembru tal-1904, forsi wieħed jaħseb ħafna drabi li dina kienet toqgħod titloba il-ħin kollu. Le, kitbita tesprimi dak kollu li hemm ġo fiha, il-ħolma tagħha u dak li wetqet, però mbagħad hija qisha ritratt tal-eżistenza ta' mbagħad hemm ħallieta ġifieri. Ftit ilu għamilt referenza għal Marija wkoll u l-importanza tagħha. X'importanza kellha Marija fil-ħajja ta' Elisabetta? Marija hija iċ-ċentru tal-ħajja ta' Elisabetta. Sa minn tfulita kienet devota, kienu jmorru jagħmlu pellegrinaġġi u kellha jivvjaġġaw u jmorru t-tempji. Lourdes kien il-post fejn ispira biex tikteb l-ewwel poeżija tagħha, marru diversi drabi. Lourdes kienu għadhom id-deritt kienu riċenti, ġifieri fil-58 u ġvera u dina twildet fl-80, ġifieri marret hemm fl-87 jew fl-88 l-ewwel darba, ġifieri relattivament kien kollox għadu frisk. Imma kellha devozzjoni kbira, anke noven li kienet tagħmel, imma mhux sempliċement affarijiet bisti devozzjonali. F'Marija kienet tara li dak li hija qed toħlom li tkun din il-mara ġewet qitu. Alla din kienet l-ewwel tifħir tal-glorja tal-Alla. Marija allura titloba biex takkumpanija. Qabel ma daħlet fil-Karmelu kellha statwa jidher fl-aħħar ritratt tagħha bil-ġbija tal-Madonna ta' Lourdes, kienet titloba biex tħarsilha il-bieb tal-Karmelu. Meta kienet marida ħafna talbet lil madre tistax ikollha dik l-istatwa minn ġdid. Is-sorri dak iż-żmien ma tistax ikollhom ġbijat fil-kamra tagħha u ġalbitha qaltilha bħalma kont inti li ħarist li id-dħul tiegħi tal-Karmelu, issa se tħares li d-dħul tiegħi lejn is-sema. Janwa ċeli, il-bib tas-sema. U meta kienet titkaxkar biex mur sa tribuna mela mill-infermerija, kienet mur sa tribuna ħafna drabi qas tiflaħ is-saqajja reġuha, ma kienx tgħid illum ma niflaħx ma mmurx għat-talb, kienet baqgħet issegwi l-orarju tal-komunità. U meta ma tiflaħx timxi, titkaxkar fil-kurutur kollu. U dejjem kienu jarawha tiġbed il din l-istatwa magħha minn rasa. Kienu jgħidu meta konna naraw din l-istatwa mhijiex jew waħedha hekk titkar, ngħidu sejra kienet tmur. Għaliex? Għax kienet tħoss l-importanza tal-preżenza ta' Marija u speċjalment fl-aħħar irtir u fil-sema fil-fidi hemm testi, speċjalment l-aħħar irtir number 42,
fejn hija propju titkellem dwar il-preżenza ta' Marija u tidilha u issa li inti tlajt għand il-missier, isewwa il-41. Qiegħda hemm f'riġlejn is-salib, wieqfa fil-qawwa u s-sara. U wara li mallem tiegħi qiegħed jgħidli eċċe ma tirtuha hawn jommok. U qiegħed jitili bħala omm. U għaw tibda l-frażi li ma nafx kemm issib bħala. U issa li hu, jiġifieri Ġesu, mar lura għand il-missier u qiegħdni minn fuq is-salib. Għaliex hija importanti? Ħafna drabi aħna nassoċjaw ruħna ma' Ġwanni l-Evanġelista. Le tgħid Ġesu miet bħala bniedem tela s-sema u s-salib għadu hemm, imma hu ma reġgħux qatt fuq is-salib. Qed joffri lil nnifsu fuq fl-Ewkaristija imma mod differenti, mhux iktar bħala bniedem taħt bil-ġisem uman. Is-salib għadu hemm. Dak huwa s-salib fuq rrid insalbu. U allura, issa li hu tela għand il-missieru qiegħdni minn flok fuq is-salib ħalli intemm ġismi dak li jonqos mill-passjoni tiegħu għall-ġisem tiegħu li l-Knisja, il-Verġni għadha hemm biex tallimni mbagħad bħalu sabiex tgħidli biex issemmali dawk l-aħħar għanijiet ta' ruħu li ħadd ħliefahom ma se taqgħod tifhem. Jiġifieri, Ġesu lill-Madonna qed jgħidilha isma' hu paċenzja. Jiena daqt immut u nitla l-ġenna u għandi daqsxejn ta' figolla preparata għax ta' finti għaddejt biċċa. Ħu paċenzja, iqpa stenna l-figolla. Inti iqpem taħt is-salib. Għax hekk kif ninżel minn fuq jien jibda tira l-bniedem li qed ibati. U jekk ma jkunx hemm il-preżenza tiegħek tagħhom, ħafna minnhom se jaqtaw qalbhom u jinżlu minn fuq. Iqpa hemm, għamilhom kuraġġ, żommilhom idejhom. Għaliex huwa jekk ma jgħaddux minn dal-mument, ma jaslux għal-qawmien. Allora l-Madonna fil-każ ta' Elisabetta għandha rwol ċentrali, mhux biss għax tara fiha dak li tixtieq tkun, il-vera tifħir ta' glorja ta' Alla konformi ma' Kristu, kompletament dejjem lesta li tisma' l-kelma ta' Ġesu, imma tara f'Marija dik li qiegħda hemm tassisti lil bniedem li qed ibati biex jgħaddi dan il-mument. Ġesu ta' missjoni kompletament speċjali lil Marija. Biex nagħlqu hekk Patri Juan, il-Papa Ġwanni Pawlu II kien qal li l-messaġġ tagħha u messaġġ profetiku. Xi fisser dan? Żgur li għandha messaġġ u għad jasal żmien li tiġi skoperta dejjem iktar. Dina hija qaddisa li titkellem dwar Alla. F'soċjetà u żmien fejn Alla m'għadux iktar l-Alla tat-Trinità. L-Alla huwa il-flus, il-karriera, il-familja ħafna drabi u fejn laqqas biss nagħmlu distinzjoni bejn l-Alla li nemmnu fih aħna li wassaluna Kristu, l-Alla tal-Musulmani. Le, Elisabetta qed tkellimna dwar Alla kif irrevela ħunna Ġesu missier l-Iben u l-Ispiritu Santu. Mela hija vuċi b'saħħitha għal bniedem tal-lum dwar l-eżistenza tal-Alla, dwar il-qawwa tal-Alla xirid minna għalfejn qegħdinaw xiridu nagħmlu biex aħna nilħqu il-pjan li aħna rridu fil-ħajja li Alla jrid mill-ħajja tagħna. Tkunx ruħ banali kienet kitbet lil waħda ħabiba tagħha François. Tkunx ruħ banali, xi tfisser li btejx mingħajr ideal. Jekk l-ideal tiegħek hu sempliċement li jkollok familja, li jkollok it-tfal, li jkollok il-post tax-xogħol, dak huma affarijiet li bħad-duħħan illum jew għada se jisfaxxaw, mentri jekk l-ideal tiegħek huwa li tkun konformi ma' Kristu, timxi f'din it-triq, tagħmel li tista' u eventwalment tasal il-mument li l-ħolma tiegħek issir realtà. Għax il-kol ġurnata imsejħin biex nkunu fil-ġenna mat-Trinità. Aħna għandna nkunu erwieħ trinitarji. Patri Juan, grazzi mill-ġdid mhux biss li lqajtna hawnhekk ġudarek imma wkoll tal-li jekk għarrafna naqra iktar din il-ħajja sabiħa ta' Santa Elisabetta tat-Trinità. Grazzi. Ringrazzja lilkom.